Il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Prim Ministru Ingliż David Cameron iddiskutew 4 temi importanti, dan fl-laqgħa li saret l-4 wara nofsinhar. Fost it-temi diskussi kien hemm is-sitwazzjoni fil-Libja fejn intqal li kemm Muscat u kif ukoll Cameron jinsabu mħassba dwar x'qed jiġri u ma jemmnu li dak li se jseħħ fis-sigħat li ġejjin huwa importanti ħafna għal pajjiż Libjan. Il-Prim Ministru Malti qal li trid tkun osservata s-sitwazzjoni preżenti fil-waqt li tenna li kemm Malta u kif ukoll ir-Renju Unit għandhom ir-rieda li jaħdmu flimkien biex tinstab soluzzjoni f'dan ir-rigward. Muscat kellem ukoll dwar x'passi għandhom jittieħdu jekk is-sitwazzjoni tibqa' sejra għall-agħar. L-importanti huwa li nagħtu ċans id-diplomazija imma li jkun ċar li kif diġà drabi oħra li jekk hemm bżonn tintervjeni l-ġnus Magħquda biex tgħin lill-poplu Libjan biex ikollu s-sigurtà ta' pajjiżu, jekk kemm il-darba jkun mitlub speċjalment mir-rappreżentanti tal-poplu Libjan, il-komunità internazzjonali permezz ta' ġnus Magħquda trid tkun lesta li tieħu dan il-pass kuraġġuż u li naraw li ngħinu fil-securitization tal-Libja fil-perjodu ta' żmien qasir. Saret ukoll referenza riżoluzzjoni li kien hemm fi żmien il-gwerra fil-Libja. Ir-riżoluzzjoni tal-ġnus Magħquda li permezz tagħha kien saru l-strikes, l-attakki fuq il-Libja fil-bidu tar-rivoluzzjoni għadha fis-seħħ, dik hija fis-seħħ u hemm bżonn ta' riżoluzzjonijiet oħra u fil-qafas ta' dik l-istess riżoluzzjoni jista' jkun hemm modi ta' kif jiġu mejjuna l-awtoritajiet eletti demokratikament fil-Libja biex ikollhom kontroll ta' pajjiżhom u jitneħħew elementi estremisti li sfortunatament qegħdin jipperikolaw l-istabilità ta' dan il-ġar tagħna. Kienet diskussa wkoll is-sitwazzjoni fl-Ukrajna fejn kien hemm qbil li l-Ewropa trid tieħu pożizzjoni ċara dwar x'qed jiġri. Barra minn hekk fil-laqgħa li damet madwar nofs siegħa kienu diskussi wkoll relazzjonijiet bilaterali u ekonomiċi bejn iż-żewġ pajjiżi kif ukoll il-Commonwealth.